Aktar persuni qegħdin jitolbu l-qorti biex jittieħdu passi kriminali kontra Christian Borch u anki Joseph Kamenzuli minħabba li qed jallegaw li wara li krew diversi vetturi minn għandhom dawn kienu mitluba ħlasijiet illegali b'riżultati li ġew kaġunati danni lilhom. 14 il-persuna oħra ppreżentaw protest fil-primawla tal-Qorti Ċivili kontra Borch, Kamenzuli u anke kontra l-kumpaniji tagħhom Princess Holdings Limited u No Deposit Cars Malta Limited. U met jikkontendu li fl-aħħar xhur jew snin iffirmaw kuntratti ta' kiri jew hire purchase ta' vetturi li ma' kuntratti jiksru d-drittijiet tagħhom għal diversi raġunijiet. U met jallegaw li kienu mqarqa bil-kbir minn Christian Borch, Joseph Kamenzuli u l-kumpaniji msemmija. Ingħad li diversi minn dawn il-persuni ġew imġiela jħallsu mijiet kbar ta' euro ta' parsi f'multi għal suppost kontravenzjonijiet ta' traffiku. Met issa jirriżulta li dawn il-kontravenzjonijiet kienu biss u kiteb. Il-maġġoranza tal-allegati vittmi kienu mġiela jagħmlu pagamenti fi flus kontanti u mhux permezz ta' bank transfer u meta wħud minnhom ipprotestaw jew ilmentaw dwar dan intlaqgħu bi kliem ħażin, teddid kif ukoll insulti min-naħa ta' Christian Borch u Joseph Kamenzuli. Jingħad li d-diretturi tal-kumpanija Borch u Kamenzuli installaw bil-moħbi data tracking devices fil-vetturi mixtrija jew mikrija minn għandhom fejn l-allegati vittmi sabuhom jew indunaw bihom b'kombinazzjoni. Dan il-protest kien iffirmat mill-avukati Jason Azzopardi, Chris Bussietta, Wilfrid Buttigieg u Mercien Vassallo.